Inselmilkom, illum l-erba' 22 ta' Lulju, festa ta' Santa Marija Maddalena. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rożarju immexxija minn Dun Andrew Camilleri, mill-parroċċa ta' Santa Katarina Żurrieq u mill-Moviment tal-Fopolarini li ġie ordnat saċerdot fid-29 ta' Ġunju illi għadda. Fl-Evanġelju tal-lum niltaqgħu ma' Marija Maddalena li Ġesu għażilha biex ixxandar il-ferħ tal-Għid. Fil-festa tagħha llum nitolbu sabiex bħala nitbedu mid-dnub u nkunu xhieda tal-qawmien tal-mulej billi nwasslu l-bxara tajba lill-oħrajn bi kliemna u b'għemilna. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kif smajna fuq l-introduzzjoni, illum hija l-festa ta' Santa Marija Maddalena, li hija magħrufa wkoll bħala Marija ta' Magdala. Ili kienet mara ludija li skont il-Vanġeli kanoniċi kienet itterraq ma' Ġesu u waslet anki taħt is-salib. Din hija l-qaddisa kbira. Għalfejn? Għax hi uritna li s-sens ta' dnubiet li mħabba fihom inħossuna ħafna il-bot minn Ġesu, tant li xi daqt inħossuna li ma jixraqilniex inkellmuh, idubu fix-xejn għax Ġesu wera lil Marija Maddalena l-aktar affarijiet sbieħ tas-sema. Għal Ġesu, Marija Maddalena ma baqgħetx dik il-midimba, imma saret ruħ li ħabbitu u li femitu. Dan jimlina bil-kuraġġ biex nafdaw f'qalbna kollha lil Ġesu u nemmnu f'imħabtu anki meta nħossnuna daqsxejn mogħbija jew mtaqlin bil-nuqqasijiet kbar jew żgħar tagħna u ma jixxaqilniex nkunu miegħu. Allura nitolbuh f'maħfra. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri l-qaddisa. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja lill-Alla fuq l-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li d-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk natuħġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej, Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ilqa tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu fl-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, Ibnek il-waħdini għażel lil Santa Marija Maddalena qabel kulħadd biex ixandar il-ferħ tal-Għid. Għamel li bħala nħabbru lil Kristu u ħaj u bit-talb tagħha għatina li narawh fil-glorja tas-saltna tiegħu b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santa Alla ta' dejjem għal dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-għanija tal-għanijiet. Matul il-lejl fuq sotti jien fittixt lil dak li qalbi tħobb. Fittixtu, ma sibtux. Ħanqum għalhekk u mmur indur mal-belt u fit-triqat u l-pjazzezz noqgħod infittex dak li qalbi tħobbu. Fittixtu, ma sibtux.
Iltaqgħu miegħi imbagħad in-nies tal-qassa, dawk li mal-belt iduru. Lil dak li qalbi tħobb rajtuh jew illa, bilkemm il-ħaqt għaddejthom li jiena sibt lil dak li qalbi tħobbu. Il-kelma tal-mulej, ruddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Għalik għaċċana ruħi mulej Alla tiegħi. Ngħidu flimkien, għalik għaċċana ruħi mulej Alla tiegħi. O Alla, int Alla tiegħi, għalik imbakkar jiena, għalik għaċċana ruħi, ġismi qed inin għalik. Irrid niġi naħseb fik fit-tempju biex nara s-seta tiegħek u l-glorja tiegħek, għax il-grazzja tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja ifaħruk. Għalik għaċċana ruħi mulej Alla tiegħi. Hekk imbirek ħajti kollha u f'ismek nerfa' jdejja, bħalma jien nimtela bikel li jitsemmen hekk fommi janni b'xoftejn ferrieħa. Għalik għaċċana ruħi mulej Alla tiegħi. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Ruħi miegħek tqabbad li żommni l-leminija tiegħek. Għalik għaċċana ruħi mulej Alla tiegħi. Għajdilna Marija ħabrilna fit-triq il-min rajt. Jien rajt qabar Kristu li rxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Il-mulej ma'kom Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni kif kien għadu id-dlam u Marjam ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata n-neħħija mal-qabar. Marjam baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki, tbaxxiet lejn il-qabar u rrat żewġ anġli libsin l-abjad. Bil-qiegħda wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn qabel kien hemm il-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula, Mara, għalfejn qiegħda tibki? Hi wieġbet, għax ħadu lil Sidi u ma nafx fejn qegħduh. Kif qalet hekk, daret lura u rat lil Ġesu wieqaf, iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha, Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġennien u qaltlu, Sidi, jekk neħejtu int minn hawn, għejdli fejn qiegħtu u jiena nġibu lura. Ġesu weġeba, Marjam. Hi dar qaltlu, Rabbuni, jiġifieri mallem. Ġesu qalilha, ħallini għax għadni ma tlajtx għand missieri, imma mur għand ħuti u għejdilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marjam minn Magdala marret għand id-dixxipli tagħtihom l-aħbar. Rajt il-mulej u tani dil-bxara. Il-kelma tal-mulej. Kif smajna, Marija ta' Magdala kienet l-ewwel persuna li rat lil Kristu xoxt. Mbagħad marret tagħti l-aħbar lid-dixxipli. Illum nagħmlu l-festa tagħha bħala apostli l-oħra u fil-liturġija tiġi ċċelebrata bl-istess mod kif niċċelebraw id-dixxipli l-oħra ta' Ġesu. 4 snin ilu, il-Papa Franġisku ħareġ dikrit
li fija Marija Maddalena bdiet titqies bħala apostla tal-apostli għax tat xhieda tal-ġrajja ċentrali tal-fidi tagħna nisranija. U f'din il-festa, il-Papa jridna nirriflettu iktar fil-font fuq 3 punti. L-ewwel waħda, id-dinjità tal-mara, l-evanġelizzazzjoni l-ġdida u l-misteru tal-ħniena divina. Għaliex? Għax hi, Marija Maddalena, wara ħajja ta' miżerji, kienet iltaqat mal-imħabba kollha ħniena u fejn reġgħet twildet mill-ġdid. Il-Papa jgħid Santa Marija Maddalena hija eżempju ta' mara li waslet il-Vanġelu b'mod awtentiku għax hi ħabbret il-messaġġ tal-kollu ferħ li hu tant ċentrali għal-Lejt il-Kbir. Fil-Vanġelu insibuha taħt is-salib flimkien ma' Ġwanni. It-tnejn li huma semgħu lil Ġesu jgħid Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. U mbagħad raw imut. U flimkien taw xhieda lill-irxoxt għax Marija ta' Magdala qaltilhom lill-dixxipli li Ġesu qam mill-mewt. U mbagħad Ġwanni flimkien ma' Pietru telqu jiġru lejn is-sepolkru u sabu il-qabar vojt. Il-Papa Franġisku rid din il-festa propju fis-sena tal-Ġubilew tal-ħniena u jgħid biex juri kemm din il-mara u rrid imħabba għal Kristu u kemm Kristu kien iħobba. Skont it-tradizzjonijiet kienet Marija ta' Magdala il-mara midimba li dilket saqajn Ġesu. Marija Maddalena għamlet l-esperjenza ta' libertà liema bħala. Għax midnub li kienet tinsab fih, messet l-imħabba u propju din l-imħabba itat il-miżerji tagħha, kemm umani u anki spiritwali. Għalina ġieli jafsu fuqna momenti diffiċli u propju huwa f'dawk il-momenti fejn għandna nagħmlu qatt ta' volontà u ta' kuraġġ biex nofru l-miżerji tagħna lill-Alla. Chiara Lubich, fondatriċi tal-Moviment tal-Fokolari, fitra ta' ħafna snin ilu li l-waħda tfajla mafġa bl-infedeltà tagħha, kitbitilha hekk. Għaliex flok ma tħares lejn ruħek, ma tħares lejn l-aċċ li għandu hu li jġib fix-xejn il-miżerja tagħna kollha. Kemm huma ftit dawk l-erwieħ li jifhmu dan li qed ngħid. U minħabba f'hekk jibqgħu iżommu ġewwa fihom dik il-miżbla li jekk nagħtuha lil Ġesu tista' tinbidel kollha fi ħniena. Tassew Kristu hu n-nar tal-imħabba. Marija Maddalena kienet ruħ li tat lilha nfisha lil dan in-nar u saret xhieda tiegħu matul is-snin u matul is-sekli, tant li issa nagħmlu l-festa tagħha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju tfilu glorja ta' ismu Għalli tiġi tagħna u tal-Knisja kollha tiegħu. Il-qamulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' Santa Marija Maddalena bħalma ibnek il-waħdini fit-tjieba tiegħu oġbu jilqa' x-xhieda tal-imħabba kbira tagħha u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lil Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier tas-seta bla tarf li l-ħnina tiegħek mhix anqas mill-qawwa tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li f'kollox ixandru bi Kristu Sidna. U wera min kien lil Marija Maddalena meta derilha fil-ġnien lilha li ħabbitu meta kien ħaj, ratu jimut fuq is-salib u fitxitu meta kien fil-qabar. Lila l-ewwel waħda li adurat meta qam mill-imwiet u qollija fil-ġieħ tal-qadi tal-appostolat quddiem l-apostli sabiex l-aħbar it-tajba tal-ħajja l-ġdida tasal sa truf tal-art kollha. Għalhekk aħna wkoll mulej mal-anġlu l-qaddisin kollha lilek nistqarru bil-ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewwiet, imbirek miġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddis intassew mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-afferti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex min rajħ ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi. Reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dam tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو مع كريستو وفي كريستو jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatilna llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsta dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Saltna l-qawwa l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed li l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħarrix lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Jaqatija islim u laqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew għalina li se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek mill-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażen żommni dejjem fid-dil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Atina mulej li tqarbina li għamilna bis-sagrament imqaddes tiegħek tħeġġiġna sal-aħħar b'dik l-imħabba li bija Santa Marija Maddalena intrabtet sħiħ ma' Kristu li mallem tagħha li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Nofru dan ir-rużarju għal dawk kollha li jsibuha diffiċli li jintelqu kompletament fl-imħabba t'Alla u biex isibu l-kuraġġ bħalma sabet Santa Marija Maddalena. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Fl-ewwel misteru tal-glorja nikkonsidraw, nikkontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitminbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitminbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitminbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitminbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitminbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitminbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitminbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, imberk il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misterju minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int, kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirjek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw it-tielet misterju minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli u fuq Marija. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Malla, tropalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru nikkonsidraw nikkontemplaw meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw
il-ħames misteru minn tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet inkoronata reġina tas-sema u l-art mit-Trinità mqazza. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int, kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Ma daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slim għalik lilek jingħajtu għax aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek kol tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament li Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina qaddieshom Malla biex dak li wedna Kristu. Skont il-ferma tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ma daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fi slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat talbtana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Om Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om tal-Grazzja talla. Itlopalina. Om liżjed safja. Itlopalina. Om liżjed nadifa. Itlopalina. Om tal-ħnina. Itlopalina. Om it-tama. Itlopalina. Om u xebba. Itlopalina. Om blateba. Itlopalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlopalina. Om tal-aġeb. Itlopalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina.
Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bridu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Torri ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom Alla biex ikun li stoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. O Alla, inti li rit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqadsa Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruha Om Alla li nkunu mejjunin mit-talba tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbu bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. O Alla, int f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqibu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem il-qaddes tiegħu,
imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-azza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-bira Omalla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla l-Anġli għad-isin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.